Minkejja t-titjib pożittiv li għamel pajjiżna tul dawn l-aħħar snin fadal xisir. Għal dan id-Deputat Laburista fit-Tnedija Tal-Kampanja tiegħu għal Kandidat tal-Mexxej tal-Partit Laburista Dr Robert Abela. Bit-tema Flimkien il-Quddiem, Dr Abela spjega li għad baqa' lok li iktar familji Maltin u Għawċin igawdu minn għajxien aktar xieraq u diċenti u kwalità ta' ħajja aħjar. Id-Deputat Laburista komplejt li nsab kommess li l-Gvern iwattaq rivoluzzjoni soċjali akbar minn dik li diġà kellna kemm il-darba jkun elett bħala mexxej tal-Partit Laburista. B'dan il-għan huwa elenka numru ta' prioritajiet fosthom il-kwistjoni ta' housing, l-Anzjani, il-Pagi u l-Ambjent. Flimkien il-Quddiem għal rivoluzzjoni soċjali fil-qasam ta' housing affordabbli għal kulħadd, fil-qasam ta' mediċini b'xejn għal pensjonanti kollha u mediċini kollha b'xejn għal pensjonanti tagħna, kif ukoll rivoluzzjoni soċjali fil-qasam tal-impjiegi fejn ikonna l-prinċipju tal-ħlas indaqs għal xogħol ta' valur ugwali li jotta għal kulħadd kemm fil-privat kif ukoll fil-Gvern, kemm f'dak li huwa paga bażika kif ukoll fil-benefiċċji l-oħra kollha li joħorġu mill-impjieg. Ejjew ħalli nagħmluha flimkien. Dr Abela temm jgħid li l-għaqda hija importanti kemm fuq livell ta' partit kif ukoll nazzjonali. Dan hekk kif hu mhux jimponi l-ebda idea iżda jaqbel ma' deċiżjoni meħuda wara konsultazzjoni sabiex verament inkomplu mexxin flimkien il-Quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.